Wara li fil-qalba ta' Kastilja ddeċidew li jkun il-Ministru Evarist Bartolo li jinħatar il-President il-ġdid ta' Malta f'Marzu li ġej biex bekk jitwarrab mis-saqajn, issa n-nies madwar Muscat qed ikomplu irewħu għal aktar appoġġ kemm fost kollegi ministri kif ukoll fost oħrajn li għandhom ċert influenzi. L-istorja li Bartolo se jitpoġġa President kienet żvelata mill-Gazzetta Il Mument il-Ħadd u l-Gvern baqa' totalment fil-muta hekk kif ħafna kienu maħsuda għal fatt li din l-informazzjoni sensittiva waslet għand il-medja. Oriġinarjament kienu tlieta l-kontendenti prinċipali ta' Kastilja l-ħatra ta' President tar-Repubblika, l-eks Viċi Prim Ministru Lewis Grech, l-eks Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella u l-Ministru Evarist Bartolo. Il-kalkoli ta' Kastilja kienu illi l-aħjar mossa tkun li jitwarrab Evarist Bartolo mix-xena biex bekk l-ħsara li dan seta kien qed jagħmel fil-kabinet tkun limitata kemm jista' jkun, anke invista tax-xogħol minn taħt li qed isir biex l-Ewroparlamentari Laburista Mirjam Dalli tkuni li tinħatar kap tal-Partit Laburista. Skont is-sorsi tagħna l-ħaruf tas-sagrifiċċju f'dan kollu u l-Ministru Evarist Bartolo illi mhux darba jew tnejn kellu diverġenzi ma' Kastilja. Naturalment ix-xkiel prinċipali għal dan kollu tibqa' il-kawża pendenti fil-qorti dwar korruzzjoni fejn il-kanvaser tiegħu Edward Caruana qed jiffaċċja proċeduri kriminali dwar allegat korruzzjoni u tixħim. F'dan ix-xenarju feċċ l-isem tad-deputat Robert Abela illi skont is-sorsi tagħna possibilment jingħata promotion għall-Cabinet. Il-Gazzetta Il Mument żvelat ukoll kif fil-jiem li għaddew f'bar fit-Triq Ir-Repubblika fil-Belt, il-konsulent ta' Kastilja Robert Abela iltaqa' mas-Segretarju Permanenti Frank Fabri illi min-naħa tiegħu instama' mhux biss jinkoraġġixxi lil Robert Abela biex ma jibżax jidħol għar-rwol ministerjali iżda saħansitra qallu go for it, taqtax qalbek jien se ngħinek.